pratikament dak ġara li jindem attiva ħafna minn lawna mill-mittel ħaġa u gost namilhom għax ma nħossni għax dejjem għamilt li ħabbejt jien. Qatt ma għamilt affarijiet li kont sforzata għalihom qatt. Allura niftakar kien hemm perjodu bħal perjodi kollha li kont mill-iskola mur drama sent għaddejja niddiriġi hemmhekk u mbagħad forsi kien ikolli plejn inħu sem fiha jien, bam waħda l-oħra. Darba minnhom kien diġà kelli t-tifla, ġifri t-tifla kellha forsi 7 snin, le kellha 9 snin. U kont qiegħda d-dar u kont minduda fil-ħodu, ġed biex nqum u bdejt inħoss jisu għandi kuxin kbira mimlija labar taħt saqajja. Taħt il-pala ta' saqajja? Taħt il-pala ta' saqajja. Ħares, norok saqajja. Ma x'għandi. Insomma, ma stax bilanċa, anyway. Insomma, u mbagħad daqqa per eżempju nkun għaddejja u di tgħaddi ftit, u mbagħad per eżempju nitlef naqra l-bilanċ jew da. Mela. Li kien ġara kien illi one fine day, forsi għaddew jumej, kont għaddejjek, u kull darba kont ngħid biex ma noqgħodx ninkwita t-tifla. Taf iż-żgħar billi titwalhom ħafna daw jinkwitaw ħafna. It-tielet ġurnata għamilt lejl ma stajt norqod b'xejn. U xil-5 ta' filgħodu tgħid ngħidilha għax muġu għawis, u ġieħ is-root treatment u beda dej ma' ġism kollu. U ġieħ xokkijiet u dan. Insomma, at one point tara qed nidħol sat-toilet, nipprova nuħu xawer. Tħal sat-toilet, poġġejt fuq it-toilet għax aqqas wasalt sax-xawer. U dak il-ħina jattillet mart, somehow di samatni bil-kamra tagħha ġiet tiġri. Next thing I know, li kif ġiet qabat magħha hekk. U meta ftaħt għajnejja kont l-isptar. Ġifieri la naf li ġiet l-ambulanza, niżluni ħaduni l-isptar, kont intifta kollu. Mela, mort l-isptar bl-ambulanza, għamilt hemmhekk rawni u qalu li dika xi ħaġa ta' xatka u da, tilhom mhix xatka. Anyway, this repeated itself 3 darbiet. L-aħħar professor li kort ma għandu wara 5 visti professori differenti. Da għalli Ġozet għalli dispjaċini għalli ma trid tidra s-siġġu. U niftakar ġitni dil-forza ma nafx. U talieħ u bdejt ngħidlu qasat it-tinitama, mxi ġifieri qed tgħidli. Għalli kalma tibża Ġozet, għalli ma dik il-verità. U jiena insomma wara li dil-kedda laħat qed ngħidlek ġifieri letteralment għaddejja ngħidlu ma jistax ikun ma tagħti nixtam, eċetera. Intlift terġgħet minn sensi insomma. Ġifieri bil-kedda laħat intlift minn sensik? Għax kont weak ħafna, muġuwa dejjem muġuwa, eccetera. Id-diagnosi ma x'kienet? Issa ċaqas ma kien tani propja diagnosi, kienu qalu li marrulek il-ligament sul-muscles tagħhom f'ġismek. Ġifieri marrulek, mhux qed jirrispondu. Ma jirrispondi, ġifieri like a ragdoll, you know, ġifieri n-nervituri mhux qed jibgħatu l-messaġġi. Ma dik kienet l-ewwel esperjenza ta' nervituri mhux qed jaħdmu sew. Insomma, anyway, dikka kienet l-ewwel esperjenza u jiena reġgħu ħadun id-dar għax ma tagħmel tistrieħ biss u biżmien nibda nidra mentalment to get used to the chair. U jiena dakinhar ħlift illi żgur ma rridx ngħix ħajti hekk. Din l-idea tal-wheelchair jiena qed tisma'. Kont għadni m'iniex daqshekk indinow ta' x'inhuwa da xogħol kollu. L-unika ħaġa kienet li jiena allura ma kelli l-ebda choice li fis-sodda hekk inħares li s-saqaf. Nisaqlek il-mikrofon? U hemmhekk ħanersaq jien. Il-mikrofon tista' tres u inti imma rrid niftakar. Inti li malma tiegħu dak. Issa. Mela jiena kont ngħid, isma' mhux jiena kont ngħid, mela inti jiġri. Illi meta tkun qiegħda f'sitwazzjoni disprata fejn irrid kollox minn kulħadd. Kollox. Trid mingħand xi ħadd biex jagħmellek xi ħaġa.
Għax la tista' ddolla u la tista' taqbad karta, trid min jitimek, min jimsaħlek ħalqek. Meta tkun hemm u tkun bniedma mimlija enerġija u mimlija ħajja, inti għandek choice. Jew kif bdejt jiena, bdejt ngħid ċil Marelli. Jiena nipprova nagħmel nagħmel kemm nista' biex ngħin il-ħadd ieħor, biex inkun utli biex nagħti servizz, biex inferraħ il dak li jkun. Ma jistħoqlix hekk jien. U tibda toħodha kontrik, kontra ta' madwarek, kontra ta' fuqek u ta' taħtek, kontra kulħadd. U tiddispra. Jew tasal f'punt fejn tgħid issa jiena billi qed nagħmel da kollu. Se nieħu. Imma xirrit nagħmel. U issib ruħek fi-skiet. Meta tant teżawrixxi ruħek minn dir-rabbja, minn dil-bitterness, minn illi fil-każ tiegħi eżawrejt ruħi. U li kon naf jien kon ngħid isma' ma hemm fuq ma nafx minn hemm. Imma jekk veru hemm xi ħadd jew tini xi sinjal biex inkun naf x'għandi nagħmel, imma tħallini xerk. Għax F'dal-punt inti kont prattikament paralizzata. Paralizzata l-kollu. Kemm domt f'dak l-istat? Domt. Dak iż-żmien kont għadni qatt ma kellix l-skills li kelli fil-gejjem barri. Kont domt sena u nofs. Sena u nofs. Sena u nofs f'sodda? Le. Kont għamilt jisu kważi 3-4 xhur f'sodda. Mbagħad Kull jum f'sodda? F'sodda ma hemmx tagħmel, ma hemmx forsi ta' xejn. Imma mbagħad f'moħħi dejjem kont ngħid, le, se nimxi, le, żgur irrid nagħmelek, le, irrid nipprova, le, żgur li se nagħmel. Imma kif wasalt f'di wasalt għax qed punt meta kont dak is-silenzju ta' eżawriment. U qed ngħid ma xien, ma jixraqlix hekk. F'dak is-skiet nisma' issa vuċi qed tgħidli u għax mhux lilek. U għax le. Tħaqqal ħmir, veru. Jien min naħseb li jien biex daw l-affarijiet jiġru lil kulħadd imbarra lili. Malli kelli dik ir-realization, awtomatikament bdejt numilja ruħi minn dik il-supervja li nirrabja. Bdejt ngħid jien. U immedjatament tibdel il-prioritajiet tal-ħajja. U ngħid karra naqra dak l-enerġija kollha li kont naħdem biex ngħid forsi kolli dar aħjar, karozza aħjar. X'iswa? Li jiswa u inti nnifsek. U mhux int f'saħħa mentali tajba. Għax mhux li tgħix, kif tgħix. Mhux. Sewwa. U mbagħad Hemmhekk dak il-mument kien il-mument li rrevoluzzjona. Mument kbir. Illi li mbagħad kemm domt hemm bdejt nara biċċa jisna ħajti u x'għandi bżonn nirranġa minnha. Qabel ma naslu dik il-parti tal-istorja, tista' tgħidli naqra iktar fuq dal-leħen kien leħnek stess, kien leħen. Le, ngħidlek, jiena ngħidlu leħen. Dit tkun xi ħaġa aħna. Intuizzjoni kien. Xi ħaġa illi vum, xi ħaġa tgħidlek għax le. Jiena ngħidilhom leħen. You know, ma nafx, hekk kien xessaċ. Vuċi ta' raġel ta' marra ma nafx. Ma tafx. Kien sempliċement moment fejn inti għaraft għalfejn jiena le. Yes, għax le. Sa dak il-ħin, sa dak il-moment, taħseb imma li kont temmen f'din il-ġustizzja kozmika li nara ħafna nies li għajdu ilek dis, biex kemm minn ġusta l-ħajja jien li tant nagħmel ġid, jien li tant jien persuna sewa, mawx mela ġustizzja kozmika jekk anka li jiġu daw l-affarijiet. Mela. Sa hemm kont diġà qed inkun daqsxejn konxja għaliex kont kif qed ngħidlek nattenda ħafna korsi u nirriċerka u naqra kodba fuq kodba. So għalija il-bażi ta' dak li kont tallimta bħala reliġjon tagħna taf kif temmen falla, temmen fis protestant da.
Jiena qatt ma ddubitajt li hemm xi ħaġa li daqshekk kbira. Imma dejjem kont nasal f'dal punt, meta anke kont naqra fuq reliġjonijiet oħra, eċetera, eċetera. Konnit imma kulħadd għandu one common denominator f'kull reliġjon tad-dinja. Kulħadd ifittex dak li aħna fir-reliġjon tagħna ngħidulu Alla. Mela, tlaqna?